Il-lejla l-programm Profili se jkun qed ilaqana ma' Charles Asa, l-awtur li ħoloq lil Fra Modest. Id-diskussjoni apparti li permezz tagħha se jsiru nafu aktar il-profil ta' Charles Asa, se naraw kif dan il-kittib jesprimi tħassib tiegħu dwar is-sitwazzjoni tal-lingwa Maltija. Irridu naraw x'nagħmlu, żgur, biex il-Malti ma ħallux imutu. Sabbat għandek il-problema l-oħra barranin u ġifieri ħolqot il-problema sa part l-ekonomija, mhux ekonomija. Ma l-fattu li l-impatt hemm qiegħed. Il-profil ukoll sir rakkonta ġrajja brabta mal-karattru ta' Fra Modest. Għax għamissa xwara, ċempel il-telefon. Charles Asa, ejju jenu. Inti ta' Fra Modest, ejju. Għax rajt it-Times u kien hemm li Fra Modest mar joqgħod il-melliħa. Tista' tini l-indirizz għal tfal. Profili xandar il-lejla fid-9:05 bi produzzjoni u preżentazzjoni ta' James Aronello u muntaġġ ta' Bernie Sejkel.